Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo ħarab milli wieġeb mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista Clyde Puli dwar kemm hemm studenti fl-Università tal-Ġordaniżi f'Bormla. Dan meta kien mistoqsi direttament kemm hemm studenti bħalissa f'din is-suppost università. Minflok wieġeb il-mistoqsija ta' Clyde Puli, il-Ministru Bartolo għamel riferenza l tweġiba li kien diġà ta' fil-passat fejn kien qal li l-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Ogħla mhix f'pożizzjoni li tagħti informazzjoni dwar kemm hemm studenti f'istituzzjonijiet edukattivi privati minħabba li din informazzjoni kummerċjalment sensittiva. L-istess skuża li dejjem juża l-Gvern ta' Muscat. Fil-fatt, il-Prim Ministru dejjem baqa' jiddefendi dan l-iżvilupp tal-grupp Sadin, kontrarju għall-Ministru Bartolo li issa donnu qed jieħu pożizzjoni opposta għal dik ta' Muscat. U tallimna aħna mill-esperjenza li jiena nippreferi u dinetta diġà u nerġa' ngħidha, jiena mill-esperjenza nippreferi dawk l-istituzzjonijiet li jiġu hawn jibdew bil-mod, ma jwedux is-sema, ma jwedux id-dinja, jaħdmu bis-serjetà u jibnu n-numri tal-istudenti tagħhom wara ħafna xogħol. Jirriżulta li l-Università tal-Ġordaniżi għandha biss ftit studenti u għadha ferm il-bogħod mill-4,000 student li suppost kellha ġġib. Minn barra li l-Gvern Laburista tal-bini ta' Baċir numru 1 l-AUM ingħatat ukoll l-art sensittiva fiż-Żonqor biex jiżviluppa f'kampus. Konċessjoni li kieku ma kienx għall-Partit Nazzjonalista kienet tiekol ferm aktar art verġni tul il-kosta ta' Marsa Scala. Apparti dan kollu, l-AUM daħlet ukoll f'kontroversja mal-komunitajiet tal-Kottonera għal proposta li tibni dormitorju kbir fi spazju miftuħ fid-daħla tal-isla. Din il-proposta ġabet reazzjoni negattiva għaliex se tokkupa l-unika spazju miftuħ li hemm fiż-żona meta fil-fatt l-AUM m'għandix studenti.